konna poplu li ħares il-qudiem u qatt ma jaqta' qalbu għajxin ħoffi slim. Tħabatna tul is-sekli lill-art natajna ġid u ktibna l-isbaħ paġni fi ktib ta' ġens rebbi. Pajjiżna dejjem ħabbret għal ħafna u ħafna snin biex bnejna pont ta' paċi ta' dan il-kolb burin. Inħarsu il-qudiem lejn rebbija ġdida fil-għoża u fil-ġid jekk naħdmu l-koll jitfiet fil-slim lejn rebbija ġdida fassalla jittestin m'hemmx firdiet ta' twemmin li beduna minn xulxin. Illum ninsabu faqda mal-akbar fost il-kbar fiduċja fina nfusna għal-kem pajis mizzar. Moment ta' storja kbira li bħalu mexna qatt imnaqqas jibqa' f'qalbna dan mertu ta' kulħadd. Inħarsu il-qudiem lejn rebbija ġdida fil-għoża u fil-ġid jekk naħdmu l-koll jitfiet fil-slim lejn rebbija ġdida fassalla jittestin m'hemmx firdiet ta' twemmin li beduna minn xulxin. Ġodda amiki u fil-bejt u lesti għal kull bidla jekk naħdmu l-koll jitfiet. Inħarsu il-qudiem lejn rebbija ġdida fil-għoża u fil-ġid jekk naħdmu l-koll jitfiet fil-slim lejn rebbija ġdida fassalla jittestin m'hemmx firdiet ta' twemmin li beduna minn xulxin. Ma' xulxin Naħdmu il-koll lejn rebbija ġdida